Fil-facilitat għal-Way Surf with E-Line, ġiet installata sorting line ġdida se proċessa madwar 9 tunnellati ta' metal kull-jum u se tirkupra madwar 600.000 bot tal-landa kull-jum. Waqt zjara li għamel il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia, għal kif dan huwa parti minn strateġija fuq medda qasira ta' żmien biex tkompli tejjeb ir-riċiklaġġ f'pajjiżna. U għabek li qed innevitaw iktar land filling, allura materjal li jmur fil-miżbla, u qed nintroduċu dawn il-materjal fil-ekonomija ċirkolari. Biex bekk nieħu mhux biss il-miri ambjentali imma wkoll il-miri ta' riċiklaġġ il-pajjiż għandu. Min-naħa tiegħu l-kap iżguttiv tal-Way Surf, Richard Bilocca, għal kif dan se jkun qed jgħin biex titjieb il-prestazzjoni ta' riċiklaġġ f'Malta. Dan is-setup qed itina 9 tunnellati ħadid kuljum li qed jidħlu fis-suq ta' riċiklaġġ. Fil-waqt li l-Way Surf qed taħdem bl-għieda biex fi żmien tlieta ħames sinin oħra jkollha l-kumpless EcoHive fil-limiti tan-nhar xahar li ma' kumpless ħajkollu impjanti state of the art. F'dan iż-żmien xorta waħda din naħdmu fuq soluzzjonijiet interim li qed jgħinuna illi ntellgħu il-performance tagħna xahar b'xahar.